Soppa tad-demp, animelli, frakassja tal-pċiċen, beef stitch tal-basal, pudina Alexandra u tipsy cake. Ismiet ta' riċetti illi intesew jew inbidlu biż-żmien u bir-raġun, għaliex dawn huma riċetti inklużi f'dak li huwa meqjus l-ewwel ktieb tar-riċetti bil-lingwa Maltija li ġie ppubblikat f'Malta bl-isem ta' Il-Ktieb tal-Kċina. Il-pinna tal-kittieb hija l-vella mhux biss jagħtina idea tal-aħjar u l-iżjed riċetti sempliċi tal-ikel li kienu jużaw il-familji Maltin f'dak iż-żmien, jiġifieri fl-1894, iżda turi l-liġijiet tal-ortografija Maltija fl-aħħar tas-seklu 19. Ħarsa lejn din il-kitba oriġinali flimkien mal-adattazzjoni għal kċina Maltija tal-lum tinsab fil-ktieb Tisir mill-qalb li għal sena oħra jinbih bil-għan li nġabru l-flus għal Malta Community Chest Fund. Ktieb illi fih ma' 80 riċetta ibbażati fuq dawk oriġinali kif miktuba 140 sena ilu. Wieħed mill-kokijiet li daħal għal din is-sfida kien Aron de Gabriele. Fil-menu tiegħu din is-sena il-kok de Gabriele inkluda il-bombi tar-ross, il-flett la Ingliża u l-pudina tal-biskuttelli. Iżda minkejja li żamm l-istess ismijiet ta' riċetti ta' dari adattom b'ingredjenti iżjed nutrittivi minn dawk li kienu użati fil-passat bħax-xaħam. Dana nkiteb iktar minn 100 sena ilu, ġifieri il-metodu anke kif kienu kitbu riċetti kompletament differenti milli nafhom illum. Ma kienx jeżisti l-ingredjenti u l-metodu, ma kien sempliċement paragrafu li jiddeskrivi r-riċetta. Għanna li kena namlu li naqbdu id-diskrizzjoni li kellu, noħolqu l-ingredienti, nġibu l-kwantitajiet u naraw għal-kem il-porzjoni servi riċetta. U nagħtu deskrizzjoni dettaljata ta' daw riċetti li vera huma antiki. Il-ktieb oriġinali kien maħsub għal dawk in-nisa li fi kliem vella mhumiex anqas kapaċi jaqlu bajda li jużaw ingredjenti bla ħela u li jaqdi restrizzjonijiet reliġjużi jew tal-prodotti fis-suq. Dawk kienu riċetti li ġew maħluqa u miktuba għal nisa li dak iż-żmien kienu jaħdmu bħala servitu mal-Ingliżi. U dan xtaq jagħti dak li huma jsejru fid-djar tagħhom lil dawn in-nies bħala edukazzjoni. Il-ktieb Tisir mill-qalb juri wkoll siltiet ta' riċetti oriġinali, għalhekk jekk trid tkun iktar avventurus, ipprova segwi l-istruzzjonijiet ta' vella bħal mara tas-seklu 19.